Il-Ġesu ta' Nazaret. Jenu. Lil min qed tfittxu? Lil-Ġesu ta' Nazaret! Jenu dak li qed tfittxu. Is-slim għalik, Rabbi. Bew sażilt biex titradixxi lil bin il-bniedem. Aqbduh! Ġdin ġessemani l-ordni ħarġet l-soldati biex dan jaqbduh u ħaduh u d-mannon kajfas u mistoqsijiet ta' dawn jonsbuh. Bin-nimbierek inti Kristu? Ġesu wieġeb Jiena hu. daqtejn fwiċċu lilu rabtu u ħaduh f'dejn Pilatu. Pilatu beda jistaqsih sa dan ma sab xejn kontriħ għalek għażel li jitilqu iżda kastik xorta rrid ittieħ. Ma kolonna rabtuh bil-frosta b'towittuh blaħnina isawtuh ġilda mċarta l-bija u tuh. Sal-inqas marda, missier. Biswat u l-ġrieħi tiegħi int imfejja. Daqsek! Ħammur l-informa lil-Pilatu. Pontius, Ġesu għamilna dak li għettinna. Se nagħmlu bih? Ġibu law fuq, għal qoddim il-folla. Jekk inti s-sultan tal-lut, jixraq li kollok mantu ġvera. U sultan minar kuruna, sultan ikun, Ave, sultan tal-lut. Majesta. Lura Pilatu lilu ħadu forsi l-folla lilu jitħasru ġielhom jażlu Lil min tridu, lil Barabba jew lil Ġesu. il-kotra qamet f'daqqa Barabba! ħajtu minnu fih ħares lejhom mustaqsihom U Ġesu ta' Nazaret x'nagħmel bih? Salbu, salbu, il-folla kollha jgħidu. Pilatu ħassel lidu dabbar rasu dan affar fallem u tajulhom. Salbuh intom, kunu intom kaġun tad-dem. Ġesu tiegħek min
kun liberat għal dnubietek simpattijin. ħadu f'daqqa kull moment lesti biex salbuħ intortament għaxxerrita dem lil dal-ġisem lil dal-bnidem innoċentament il-pjan ħadem dan l-anħakem il-poplu ħadak li ju jixtieq sali fuq daru ħalli ġorru kollu waħdu matul it-triq. Ej, emxi! Emxi! L-imħabba li għandi għalikom ma tfalli qatt. Tissew lilek ma se nġedded kollox. Inħobkom kollha. ġessu jkomplik ma jistax, ġismu għajja ma jiflax. Enu raġel fost il-folla biex din il-midġja ma tiqafx. Nessew kemm il-wieħed ħeles, nessew kemm il-wieħed fejja. Iżda ġessu baqajnieh fuq triqtu għax il-pjan tal-arrit jitwetta. Għalek waslu f'dan il-post wara ħafna ħin mixin għal dan il-qtil, tal-krudil, għal-maħfra tal-bnedmin. U issa wasal tal-moment li tal-kollha bdew jistennew bil-martel u l-imsimer lesti għad-daqqa u ma bdew. Ħares lejn is-sema wara li ġara dan kollu qal. Missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ġesu tiegħi minn għall-mewt batek biex tinfena fuq salib. Kienu l-ħafna dnubi tiegħi, Ġesu twajjeb aħfer u ħen.
Alla tiegħi. Alla tiegħi. Għaliex tlaqti. Kollox midmur. Sirek. Jiena nerħi. Ruħi. Fidejk. Jienu d-dawl tad-dinja. Min jiġi warajja ma jimxix fid-dlam. Jienu il-qawmin u l-ħajja, kull min jemmen fija u koll jekk imut jiex. Jienu l-bidu u